Ditara li l-istat innifsu jirrikonoxxi l-ħajja ta' poeta hija xi ħaġa importanti ħafna. Dan kien kliem l-awtur Trevor Zahra meta ma' One News tkellem dwar kif l-istat jagħmel mafkar lill-Professur Oliver Friggieri, il-poeta tant maħbub li miet f'Novembru li għadda. Hawnhekk l-awtur qal li bdin l-inizjattiva li għall-Gvern il-ġgant letterarju li kien il-Professur Friggieri mhu se jmut qatt. L-aħbar l-istat jagħmel monument l-Oliver Friggieri żgur intlaqgħet tajjeb minn kull min għandu għall-qalbu il-kultura u l-identità tagħna. Meta l-pajjiż jonora l-nies importanti tiegħu ikun mhux biss qed qed jiġi ħlilhom, imma jkun qed jonora anke lilu nnifsu bħala pajjiż. Ftit tal-jiem oħra se jintlaqgħu id-disinji għal mafkar illi se jinkixef Novembru li ġej feluq is-sena mill-mewt tal-Professur Friggieri. Zara laqgħu wkoll il-fatt li l-Gvern kien iddeċida li l-funeral tal-Professur Friggieri jiġi organizzat mill-Istat, xi ħaġa li lanqas il-poeta nazzjonali Dunkan b'sajla ma kellu. Ta' min insemmu laqqas Dunkan minn nifsu ma kellu funeral statali, jiena kont tifel u kont mor tal-funeral ta' Dunkan, ħażebbuġ kien sal-funeral żgħir su xi ħaġa parrokkjali. Zara saħa illi l-Professur Friggieri tal il-letteratura Maltija il-libsa xjentifika fl-analiżi tal-kritika letterarja u illi hu l-punt ta' referenza fl-istudju tal-kritika letterarja. Oliver Friggieri hu meqjus patriot u x-xogħlijiet tiegħu huma punt ta' referenza għall-imħabba kbira illi għandu għal pajjiżna fejn diversi drabi isejjaħ lill-artna bħala omm. Għalih Oliver l-omm kellha żewġ tifsiriet, kellha l-omm naturali tiegħu li kienu ħobba ħafna. U semmija f'ħafna poeżija anke fir-romanzi tiegħu dejjem tidħol fuqara tal-omm. Imma mbagħad bejn il-linji hemm ukoll Malta. Hija l-omm illi tagħtu l-eruq tiegħu. Zara appella lill-Maltin biex jagħtu monument ħaj lill-Professur Friggieri billi jaqraw id-diversi kotba u poeżiji tiegħu biex verament nonoraw lil dan il-ġgant Malti. Min appella biex il-poplu jagħtih monument ħaj billi jaqra x-xogħlijiet tiegħu. Għax bekk nkunu tassew qegħdin onoraw lill-Oliver Friggieri.